erġgħu iftħu il-futur ta' dan il-pajjiż għal dawn iż-żgħażagħ li hawn il-lejla, għaż-żgħażagħ li qegħdin id-dar, li qegħdin jiddevertu l-lejla, li qegħdin jistudjaw, li qegħdin b'xi mod jew ieħor. Forsi anke li qegħdin morda u qegħdin jikkombattu xi tip ta' elt. Imma jiftħu wkoll il-bibien għat-tfal li għadhom telgħin. Jiftħu wkoll il-bibien għal dawk li għadhom ma tweldux. Għaliex meta niftħu l-bibien, meta nagħmlu l-ġid, meta noħolqu 10 setturi ekonomiċi ġodda. Dawn is-setturi ekonomiċi se jagħmlu l-ġid, se joħolqu l-impigi, se joħolqu impigi ta' kwalità, se nkun qegħdin nagħtu l-opportunità lilkom u lil dawk li ġejjin warajkom biex jaqilgħu flejjes kbar u jistabbilixxu ruhom b'karriri b'saħħithom. Imma dak il-ġid se jibqa' dej u se jinżel fuq kulħadd. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'attività maż-żgħażagħ li kienet organizzata fil-Belt Valletta. Attività b'konkurrenza qawwija ta' żgħażagħ li komplew ifaħru l-kampanja pożittiva li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista u l-proposti b'viżjoni li għandu Bernard Grech għal Malta u Għawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma kif aktar persuni b'mod partikolari aktar żgħażagħ qed ikomplu jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista għaliex qed jirrealizzaw li dan il-partit għandu viżjoni li għalihom ser tħalli futur u pagi li jrendu għal tul ta' żmien. Bernard Grech saħaq li rridu gvern li jmexxi bl-eżempju fejn jidħlu governanza u ħarsien tal-ambjent. Meta ndirizza b'mod partikolari lil dawk li se jivvutaw għall-ewwel darba, il-kap tal-Partit Nazzjonalista wassal messaġġ sinċir fejn qal li jrid isarraf il-vot taż-żgħażagħ f'futur mill-isbaħ b'opportunitajiet f'setturi ġodda bħalma huma l-artificial intelligence, il-metaverse, it-3D printing, e-sports u ħafna oħrajn. Ma' nies li ltaqa' magħhom fil-belt, Bernard Grech tkellem ukoll dwar l-inċentivi minn Gvern ġdid nazzjonalista għal familji żgħażagħ li ma jkunux jistgħu jħallsu depożitu tal-10%. Dawn ser jingħataw għajnuna ta' self mill-Gvern biex dan jagħmluh sa massimu ta' 20,000 li jħallas lura fuq perjodu massimu ta' 30 sena. Li żgħażagħ taħt l-età ta' 35 sena li jkunu qed jixtru għall-ewwel darba, Gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jtihom sussidju li jkopri sa 50% tal-imax fuq is-self sa 250,000 euro għall-ewwel 5 snin tas-self. Bernard Grech semma kif Gvern Nazzjonalista se jaċċerta xogħol ta' kwalità fejn fost il-proposti ewlenin semma kif il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jiftaħ skola sekondarja speċjalizzata ġdida kull sena. Proposta li qed tkompli tintlaqa' tajjeb ħafna miż-żgħażagħ kienet li Gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista jagħti voucher ta' 500 euro liż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-21 sena għal vjaġġar sportiv jew kulturali ħalli jwessaw il-perspettiva sportiva u kulturali tagħhom. Iż-żgħażagħ li attendew fil-belt semmew b'mod partikolari kemm japprezzaw il-fatt li Bernard Grech qed iżomm kelmtu u jżommhom fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista, b'mod partikolari meta kompla jisħaq li ż-żgħażagħ huma il-preżent u mhux biss il-futur. Żgħażagħ illi hawnhekk li qegħdin id-dar li jistgħu jivvutaw li ħajjivvutaw għall-ewwel darba, nazzjonalisti, laburisti jew li ma jinteressahomx il-politika, ivvutaw għalikom. Imma votaw ukoll għal dak iż-żagħżugħ, għal dik iż-żagħżugħ, għal dawk iż-żgħażagħ illi ma jistgħux jivvutaw, għal dawk it-tfal li qatt m'għandhomx vot, ivvutaw għalihom, iftħulhom l-opportunitajiet u tellaw fil-gvern l-uniku partit illi jista' determinatu kapaċi illi jtella u jwettaq. Matul din l-attività wassal il-messaġġ tiegħu il-President tal-MZPN Gabriel Mikallef huwa saħaq li ż-żgħażagħ f'pajjiżna kollha jaspiraw li jkollna pajjiż aħjar milli hu b'mod partikolari issa li fl-aħħar snin rajna x'għamel minn pajjiżna il-Gvern Laburista. U appella liż-żgħażagħ biex jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista biex verament ngħixu f'pajjiż li bih inkunu kburin.